Is-sena u nofs mindu l-awtorità tal-ippjanar allokat fondi għal rinnovar u tisbieħ ta' ġnien l-istazzjoni f'Birkirkara partijiet minnu għadhom abbandonati u ta' periklu. Dawn il-filmat inġibdu fil-11 ta' filgħodu u jiġdu biċ-ċar kif fil-post ma kien hemm l-ebda ħaddiema jaħdmu fuq dan il-proġett. Fuq ġewwa tal-ġnien stajna nnutaw munzelli ta' trapp madum li suppost qiegħed bħala parti mill-proġett kif ukoll tkissir u perikli oħra. Net News jinsab informati li mal-lejl il-ġnien qed ikun użata l-abbużi fost l-oħrajn ta' droga u alkohol, tant li anke filgħodu stajna naraw żgħażagħ imdawra bl-alkohol xi ħaġa li hija projbita fil-ġonna pubbliċi. Dan minn barra każi ta' persuni jorqdu fil-ġnien u saħansitra serq, tant li riċentament saħ każ ta' serq tal-materjal li suppost jintuża fil-proġett, inkluż madum. Minkejja dawn il-perikli, il-ġnien għadu aċċessibbli b'katnazz mhux maqful mal-grada ta' qrib il-Knisja l-qadima u aċċess miftuħ min-naħa l-oħra tal-ġnien. Tantu hekk li stajna ninnutaw persuni jaqsmu miż-żoni li suppost huma f'fażi ta' kostruzzjoni biex jevitaw li jduru dawra ma' Birkirkara. Mill-ġnien kollu f'sena u nofs tlestit biss il-parti fejn illum il-ġurnata jopera stabbiliment tal-ikel privat. Anke jekk wieħed iħares lejn il-paġna uffiċjali tal-Kunsill Lokali ta' Birkirkara fuq Facebook, jinnota li l-aħħar album bir-ritratti relatati ma' dan il-ġnien imur lura għal Ġunju tas-sena li għaddiet. Biex sar dan ix-xogħol inqala xogħol ieħor li kien sar fl-2008, ħelat ta' riżorsi umani u flus għaliex il-post kien spiċċa fi stat ta' abbandun wara mozzjoni tal-Kunsilliera Laburisti biex titneħħa s-sigurtà bil-lejl.